700 familja se tifranka 300 euro fis-sena grazzi għall-inizjattiva Breakfast Club. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Ħażebbuġ. Barra minn hekk, familja b'wilt wieħed li tibbenefika mis-servizz ta' childcare b'xejn se tkun qed tifranka 10,000 euro fuq 3 snin jekk tibgħat lit-tifel jew tifla 5 sigħat childcare fil-jiem tax-xogħol. Dawk li se jkunu qed jixtru l-ewwel dar tagħhom se jiffrankaw 5,000 euro minn fuq it-taxxa tal-boll. Dan apparti li minn din il-ġimgħa bdew jingħataw ir-rifużjonijiet fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni ta' vetturi. Il-Prim Ministru stqar li dan mhuwiex gvern li jagħti miżuri li jaġevolaw lil familji wara 5 snin lejliet elezzjoni. Iżda gvern li mill-ewwel xhur tiegħu fit-tmum tal-pajjiż beda jaħdem biex iwettaq. Inettu tkejjilniex b'xibrek, għax aħna jekk ngħidu xi ħaġa, dik il-ħaġa żgur tkunu nafu x'qed ngħidu u żgur tkun qed titwettaq. Il-Prim Ministru tkellem dwar ħaddiema li qed jiġu impjegati f'kundizzjonijiet prekarji. Stqar li fil-futur qrib se jkun qed jitħabbar mezz li bih dawk li jagħtu servizzi lil gvern permezz ta' kuntrattur jitħallsu fuq l-istess skala bħal dawk li huma impjegati direttament mal-gvern. Semma każ partikolari li fih persuni li joffru servizzi klerikali jitħallsu 4 euro fis-siegħa meta l-gvern iħallas lil kuntrattur 12 euro fis-siegħa. Jien nistma' illi hemm bew wieħed u ieħor mal-2700 persuna illi b'xi mod jew ieħor qegħdin jaħdmu mal-privat, mal-kuntrattur u jagħtu servizzi lill-gvern. Dawn l-2700 irid niġi qudiemhom bil-pjan ċar u tont dwar x'ħanamlu xahar b'xahar sena b'sena. Il-Prim Ministru sostna li fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni stqar li għandu bżonn sentejn u nofs jimxi biex imbagħad jibda jiġri, dan il-gvern tilaq jiġri mill-ewwel jum tiegħu.